Tul l-2017 żdied in-numru ta' kotba li sselfu mill-libreriji Maltin fuq is-snin ta' qabel. Dan ħareġ minn statistika li ppubblika l-Uffiċċju tal-Istatistika ta' Malta l-NSO. L-ikbar żidiet ġew irreġistrati fil-libreriji pubbliċi fit-Tramuntana u Xlok ta' Malta, b'żidiet ta' 19.4% u 19.2% rispettivament. Żidiet tal-fuq minn 20% ġew reġistrati fil-libreriji taż-Żejtun, il-Qrendi, Marsa Xlok, il-Gudja u l-Imqabba. L-ikbar tnaqqis ġie reġistrat fiż-Żurrieq, fejn kien hemm self inqas ta' madwar 7% fuq is-sena ta' qabel. Il-Galgur u l-Mostara u l-ikbar żidiet ta' self fit-Tramuntana, bżieda tal-fuq minn 30% fuq l-2016, filwaqt li l-Imġar naqqas is-self bi 2.9%. L-akbar tnaqqis fawdex kien fl-irħula tal-Qala, in-Nadur u ż-Żebbuġ, bil-figuri jinżlu bejn 32 u 19%, filwaqt li l-Arb żdied in-numru ta' kotba mislufa b'36% u s-Sannat bi kważi 33%. Tul l-2017 in-numru ta' kotba li ġew mixtrija f'pajjiżna tela bi 2% għal kważi 46,000. Il-kotba mixtrija mill-libreriji pubbliċi tela għal 6% u d-donazzjonijiet ta' kotba lill-istess libreriji żdiedu bi 2%. L-importazzjoni u l-esportazzjoni tal-kotba naqset meta mqabbla mal-2016, bl-importazzjoni tonqos bi kważi 23% u l-esportazzjoni b'14%.